Bil-kontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Waqt Museums by Candlelight, il-Mużew Marittimu, il-Palazz tal-Inkwisitur u l-Forti Sant'Angelo ġewwa l-Birgu se jkunu qed jiddawlu bit-tnemmnin tax-xemat u t-torċi. Fil-Forti Sant'Irmu se tingħata l-ħajja mill-ġdid lil Carmina Burana ta' Oth, kompożitur magħruf għar-ritmu intens u drammatiku fix-xogħlijiet tiegħu. Il-manifest tal-Qlub Maqsuma dram mintella fi spazju kreattiv huwa bbażat f'Malta tal-1984, ġrajja ta' meta folla nies taħlet il-kurja u ħallit ħerba. Through the Eyes of the Soul jewirja mtella ġewwa ġemelli framing li tesplora l-ħsibijiet tal-artista permezz ta' immaġni u forom artistiċi differenti.